Kien konfermat illi Roderick Shortino, ir-raġel li kien involut fi ġlieda bi Sweet Pool fil-lukandu lokali Seabag, tilef ħajtu tul il-jum tal-ħamis. U kien involut fi ġlieda li kienet faqqed f'din il-lukanda fil-Melli tul il-jum ta' Sibt fejn waqda l-argument allegatament għal daqqa ta' pon minant turist Brittaniku Liam Joseph Stacey. Shortino kien jinsab fil-lukanda flimkien mal-qraba tiegħu sabiex jiċċelebraw l-ewwel sena ta' bintu. Fil-waqt li l-barrani qed jiġħad l-akkużi miġuba kontrih, fil-qort instema kif qabel l-argument jaħraq l-inqala. Kien hemm diversi battibekki bejn Shortino u wħud mill-qraba tiegħu mal-membri tal-istaff tal-lukanda. Ta' minħabba li kienu qed idejqu xi nies fiż-żona tal-pixxina, tant li saħansitra l-barman beda jirrifjuta li jagħtihom aktar xi xorbu. Dakinhar li l-Brittaniku kien tressa l-qorti, staff tal-lukanda kienu xxedu kif kienu waslulhom il-menti dwar dan il-grupp ta' Maltin. Bl-Assistant General Manager jgħid illi maż-żona tal-pool m'hemm ebda kameras tas-sigurtà. Intant fix-xhieda fil-qorti issemma wkoll li Roderick Shortino kellu kundizzjoni ta' saħħa medika serja ċewwe tumur fil-moħħ. Imma kundizzjoni allegatament waslitu sabiex jitqiegħed taħt kura intensiva. Madankollu, il-kawża tal-mewt tar-raġel għandha tkun stabbilita wara li ssir l-awtopsja taħt ir-responsabbiltà tal-esperti medico-legali.